kelli burnout. Ġifieri jiena kont qed nipprova nagħmel wisq dak li għandi available bil-riżorsi personali, umani, fiżiċi, u kont qom f'nofs tal-lejl. Taf kif qed tqum meta tinħasat. U mbagħad nafek ikun it-3 ta' filgħodu, jibda ġie ħsieb wara ħsieb u nagħmel sa 7 ta' filgħodu hekk. Hemmhekk misni, kont naf. Snijat, isma' something is not right. U mbagħad qabadni l-COVID. Għabdek il-COVID. Għabad il-COVID. Jena l-istjamin. Id-dar. Nitrejnja. Nara Netflix, insajjer. Ġurnata. 2. Ma t-tret ġurnata ma bdejċ nħosni tajjeb. U dak iż-żmien kont, immaġina, konna qegħdin fil-pik u biħejt id-dar li kelli, xtrajt dar oħra, qed nibnija, kont qed nagħmlu biċċa xogħol fuq construction taf kif biex to safeguard your kind of future u hekk. U konna qed ngħixu għand il-kunjata, u l-kunjata kellha kuku clock, u dak kien it-tajn, u dak kuku clock bdejt nisimgħu iktar milli actually kienet jinstema, ma nafx hekk qed tifhimni. Kuku, u inti kull darba li jagħmel kuku qed tirrealizza li inti qed ddum iktar ħin magħluq ġod id-dar. Illi kieku id-dar mhix tiegħi, ġifieri it's not in my likings kif illum kieku nagħmel il-ġimgħa id-dar tissa jgħaddu, u sorta ma nixtieqx nagħmelhom ta'. Imma it's not your comfort zone how it is. U bdejt isu nirrealizza li hija timsakkar u hekk taf kif, u allura bida isu għandek temperatura til. Bat mort norqod f'nofs tal-lejl għamiltek. Omt, ġew dawn il-ħsibijiet, imma d-darba kienu they came back in a very different, harder, stronger way. Tifhimni x'qed ngħidlek. Ma kienu l-istess ħsibijiet sempliċement iktar akuti? Le, issa jiena kieku kellek tgħidli x'inhuma tibda taħseb fuq affarijiet illi mhumiex inkwetanti imma li jinkwetawk. Kif ħajkolli biex nixtri uniformi ta' tfal f'Ottubru li ġej u kien frar? Jekk ħajibqgħu jwaqgħu l-kuntratt il-klijenti x'ħaj jiġri? Id-dar li għandi ħajkolli biex nibnija li kien ikollha vera, għax aħna minflok nagħmlu l-flus, kulħadd jiġi nisma' waqafuli, aħna l-ħamt magħluq waqafuli. U spiċċa minn hekk għalhekk bil-kemm konna niġbru s-somma biex tħallas il-loan. Tifhem immaġina. U insomma hemmhekk beda il-vjaġġ u mbagħad provajt immur, mbagħad bdejt niġi iktar ħażin, bdejt naqa' paranoid, bdejt nippassiġġa ġewwa d-dar, immaġina kont inqast f'xi 3 ġimgħat inqast 11 kilo, hekk 3-4 f'xahar taf kif, ma stajtx niekol, indaħħal l-ikel f'ħalqi u l-ikel jikbirli f'ħalqi. Ma stajtx tħaddem ħalqek, x'kienet iżgħid? Tant kont bla aptit, tant telaq li kull ma huwa aptit tal-ħajja kind of, tifhem? Il-qasni kol ma stajtu nippassiġġa l-qudiem u lura d-dar, il-qudiem u lura d-dar, il-qudiem u lura d-dar, il-qudiem u lura. L-inqas 11 kilo, tarani, tara ritratti ta' twerwir. U mbagħad nirrealizzajt li vera hija ħażin, jiena ħajti huma tfal, ma rittomx. Dew dejquni. Mela tlaqna?